L-eks player internazzjonali tal-futbol Jeffrey Chetcuti, li din il-ġimgħa ġie arrestat u akkużat b'ħasil ta' flus u traffikar taż-żejt mil-Libja, kien intalab mill-ewro-parlamentari Nazzjonalista David Casa sabiex jiġi rrekordjat jgħid kemm iż-żewġt irġiel kienu ħbieb antiki. Chetcuti u l-eks player l-ieħor Darren Debono qed jinżammu l-Ħabs ta' kordin sakemm jinbdew il-proċeduri f'dan il-każ li qed jiġi deskritt bħala l-akbar reat tax-xorta tiegħu u li jinvolvi il-ħasil ta' miljuni ta' euro. Sa dan it-tant filmat li ilu jiċċirkola fuq YouTube, il-plejer Jeffrey Chetcuti tkellem dwar il-ħbiberija tiegħu ma' Casa. U ovvjament minn hemm bdiet il-ħbiberija tiegħi ma' David Casa. David dejjem kien bniedem li xtaq jasal, għalli xtaq jagħmel fil-ħajja. Fl-istess filmat imtella mill-Ewro-parlamentari Nazzjonalista stess. Chetcuti spjega wkoll li kien ilu Ħabib ma' Casa sa minn xkunitom meta kienu jqattaw ħinhom fit-toroq tal-Belt Valletta. Flimkien ma' Chetcuti u Debono ġew arrestati wkoll Gordon Debono, negozjant taż-żejt u martu Yvette Marie, li huma diretturi fi 11 il-kumpanija u Sean Higgins. L-avukat Arthur Azzopardi u l-accountant Chris Baldacchino ġew arrestati fl-istess operazzjoni iżda ġew rilaxxati fuq police bail. Tliet snin ilu il-gazzetta kulħadd żvelat ukoll kif Darren Debono li wkoll jinsab akkużat bl-istess reat kien impjegat fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin bħala persuna ta' fiduċja ta' Joe Borch qabel dan sar Kummissarju Ewropew fl-2004. Joe Borch kien ħatar lil Debono bħala persuna ta' fiduċja iżda l-impjeg ġie terminat fl-2004 meta l-Ministru nħatar Kummissarju Ewropew responsabbli mis-sajt u affarijiet marittimi. Meta l-każ ta' traffikar taż-żejt mil-Libja kien issemma l-ewwel darba tlis-snin ilu bħala parti minn investigazzjoni Taljana imsejħa Dirty Oil. Chetcuti kien ġie arrestat fis-qallija u akkużat b'kompliċità flimkien mal-istess Gordon Debono. Il-proċeduri hemmhekk għadhom għaddejjin.